Intikom merħba għal Carnival 2006 ċabċiba għal ismatom. Għala Doris, hello! Hello. Ommi fil-miliet xtrat li dan il-fardal apposta għaxtrit fardal ta' Malta u qed li ħajkun very appropriate għal-video tal-lum li mit-titlu tistgħu tirrealizzaw x'inhu. Basikament illum ħankun qed nagħmel prinjolata għall-ewwel darba f'ħajti żomma bas il-fardal. Mela, wasal il-weekend tal-Karnival u jekk intom kurjużi hawnhekk l-Olanda wkoll jiċċelebraw il-Karnival. Jiċċelebraw b'mod xejn differenti fejn noqogħdu aħna għaliex flok jilbsu kostumi differenti kif nagħmlu Malta, jisom għandhom kostumi jilbsu kull sena tas-siti tagħhom. Nara l-kulħadd jiċċelebra l-Karnival Malta wkoll u anke fuq Big Brother narhom jagħmlu l-karrijiet u l-kostumu hekk. Vera ġabitni daqsxejn homesick this week u qed nimmissi għall-fatt li fiżm il-Karnival insomma immorru l-belt u naraw l-karrijiet kien hemm it-tfal kollha libsin vera ħelwin. U to help naqabil homesickness kelli craving kbir għal perlini u prinjolata u nanna wkoll tagħmel prinjolata is-soltu da żmien. U għedt naf insajjar sa ċertu punt, naf insajjar. Why not make it myself? L-ewwel darba li ħana mela di l-prinjolata, l-mammi kienet tixxilna waħda wkoll, ma nafx minn fej, naħseb x'imkien is-siġġiewi u vera kienet tajba. Ħanuża riċetta ta' Maltija li toqgħod Lussemburgu wkoll. Għandha website b'ħafna riċetti, hi kemm edha sew. Il-website hija Apron and Whisk u ġieli rajt riċetti oħra tagħha. Darba ħanagħmel ir-riċetta tagħha tal-prinjolata għandi hawnhekk fuq il-mobile u ma realizzajtx kemm fiha xogħol prinjolata. Propja stajt nagħmel ħajti daqsxejn iktar faċli u nixtri l-isponge u l-gallettini lesti. So għandna ħafna components x'nagħmlu u ovvjament mhux ħanlesti għallum għax irid inħalliha matul il-lejl fil-friġġ fil-forma xtrajt bawl apposta għall-prinjolata. Rajta li kienet tonda sew hekk biex toqgħod bħala dom. Ħadd iżint l-ingredjenti kollha li għandna bżonn. So llum ħanagħmlu l-isponge, il-gallettini u l-buttercream biex nkunu nistgħu niffurmaw il-prinjolata. Imbagħad għada filgħodu nagħmel l-Italian meringue biex inkun nista' nżejjen hawnhekk. Ir-riċetta tgħid li sija preparation u sija cooking time. Imma daw qatt ma nimxi magħhom jien dejjem nispiċċa għandhom iktar, so naħseb għandi xi satej għaddejja biex nagħmel l-isponge, il-gallettini u l-buttercream. Mista naraw fejn ixina naslu. Meta jitla dal-video naħseb ġa jkun għadda l-Karnival u jkun ġabba dar-Randan u jiġi żmien il-Kwareżimal imma wija mista nħallilkom ir-riċetta li jużajt fid-description. Ħanibda bil-gallettini. Biex nagħmlu l-gallettini għandna bżonn icing sugar, butir, bajda u oxra tal-lummija. Il-lummija ġa ħakkejta u dawek. Dan l-icing sugar diġa iżintu dawk għall-sponge. Soħe il-metodu u irridu nħawdu it-tqiq u l-butir kiesaħ bidejna. Nħuq niżen għanna 250 grams. So issa just kem jisek tafas il-butir fit-tqiq ġibu jisu breadcrumbs. Bażikament jisu metodu simili għall-ġina għal-kull tip ta' ġina mżomma. U għanna bdejt naqra wkoll fuq Facebook li min juża il-gallettina tal-figolli biex niftehmu, ġina tal-figolli. Tiġi tajba. Ma nafx jiena ħasek bidi riċetta. U min jagħmilha bis-7up ukoll u jekk mhux sejra żball in-nanna bis-7up tagħmilha u tixtri l-sponge lesta. Imma ħanna naqra challenge li l-nifsi. Nipprova kollox from scratch. Għax ma jristi bil xi ħadd fil-comment jgħidlek ma m'għamiltix sew għax ma m'għamilx kollox mill-bidu. Mela. Taħlita tidher xi ħaġa hekk. Issa, rridu nitfgħu it-sokkor. Kien nispera li dak kien. Naħseb dak kien. 10 tal-arinċ. Issa ħanħabtu bajda u rnuzdu bajda ma' taħlita. Bis id-draj. Tajjebek.
Okay, issa mela dik ħanħallija ċoja 30 minuta fil-friċ għaxek jgħidu l-istruzzjonijiet u fil-waqt li dik għada fil-friċ ħanħlaq nibda l-sponge. Malaja, ħares l-mami. Mela, għanna bżon butir li hija hawnhekk, għanna bżon il-ħalib, zokkor, żewġ bajdiet li jedinaw li tinħabbatom, iqbil melħ ġa ħallattu u vanilla extract hija dak li ħarġ. Għandi il-vanilla hawnhekk u rridu nixellu l-forn u l-forn irid ikun 180 so xeltu. Issa jiena m'għandix mixer, so to cream il-butir ma t-sokkor daqxej diffiċli u jekk nuża il-whisk, it-sokkor jispiċċa jdur kull imkien, so ħanibda billi nagħmilha wooden spoon, ma nafx kemm ħajna xili. Naħseb ħanaqta qalbi għax mhux ħajna xili. U hija ħanitfal bajt. Għidlhom hello Chef Victor. Show? Għidlhom hello. Hello. Mela, l-estejt l-sponge u daħalta fil-forn, is-sposter tinħallija xi 20 minuta, ma ħanoqgħod attenta għax peress li it-tray kien daqsxejn kbir u ġiet irqiqa ħafna ma rridx naħraqha, so għamilt timer għal kwarta, ma nafx kemm ġitni tajba. Ovvjament, suppost ħabbat il-butir u t-sokkor għal ħafna iktar, sakemm il-butir jiġi kważi abjad, imma bil-wooden spoon ma tantx stajt nagħmel mirakli. Issa naraw anke bħala konsistenza naħseb se tiġi aħjar. Imma qatt m'għamilt sponge egg, so issa naraw kif tiġi. L-aġina għal gallettini baqala ftit. Ġifra nħallija naqra, in the meantime, nilħaq nisbarazza għax għuna għamess. Imma għanna dishwasher, so not a problem. Għaddew 30 minuta u l-sponge kważi l-lesta, literalment l-aħħar 2 minuti, però ħanilħaq niftaħ l-aġina għal gallettini li rridu nagħmlu kemm niftħuha cylinder, ma nafx kemm suppost ikunu kbar, ħanagħmilha hekk. Uridu naqtawhom disk sekk, ma nafx tajba, ma jridux ikunu ħoxnin ħafna naħseb. Ok, però daw qed tafġuli. Ma nafx is-sikkina ħażina. Uja, ħanamlu mek, sa naraw. Naħseb ma kasħiġ bizzejjed di. Uja, xorta ħajtafġu. Kiku għaddejjin Letizja u Viktor madwari jgħiduli ħalejta bizzejjed dik ġol friċ. Sfajn, il-prodott finali li jgħod. Mux sejra żball, kwarta. Kwarta. Jridu jiġu golden brown mat-tarf. Hopefully ħorġu tajbin. Kif rajtu ma tantx deru sbieħ. Imma jen, l-sponge u l-galattini ħajtfarku għal-prinjolata, so mux nħablu daqsek. L-sponge qed tarawha kemm bajda, ma nafx qed nara vera bajda. Ma nafx se naraw, imma daħalt toothpick u tidher okej. U biex nagħmlu t-taħlita jridu jkunu kollha kesħin l-aġin u l-sponge. So waqt li jsiru l-gallettini u jekk sħu nagħmel il-buttercream u dik għandna bżonna biex naqdu l-prinjolata insomma. Ħanitfakom hemm, hopefully qed taraw nisew. Issa biex nagħmlu l-buttercream irridu nibdew inħabtu il-butir at room temperature. Jiena m'għandix mixer, so ħanamlu ftit u wkoll ħanamla ftit għax icing sugar jimla kull imkien sokkor. Nispiċċaw nġibu kull imkien sokkor, so ħanaraw.
اوكي ما نعرفش انا اعمل دانيال عندي بصون اسيستنزا عندي والفورزي ارماتي ما نعرفش كيف حينشيلي اي اهر طلي انا عاش ما نعرفش كيف حينشيلي هيك قول لي ليلة في سنس الفوق هفنا ما نعرفش كيف حينشيل نعملها دي بروفو نعملها بايدي بليز شهاتي سبونسورياني كيتشن ايد هير شايتو ليست ديزاستر هنعمل الليكويدز فورسي بالليكويدز تجي شيء اكثر فاتشلي عنا بزون كوتشارينا فانيلا ومارفا فيرموت يو ويسكي يو وات ايفر عند الفيرموت كنا زيني هالكريسمس بلوك ودانيال ايلو يسقسيني كل جمعة شو هنعملو بيخ ترى دانيال هنوزعو هالبنيولات الباتر كريم لستا حبطتها على شي 5 minuti insomma دي ريدو نطوها ساكم يكسو الجالتيني والسبنج تاف كم دامتي الباتر كريم مالكتشينا ريدو نطف أراونا اش ديزاستر كل ضربة لنوزة لايسينج شوجر أرى الموبايل ريت نمسحو ده باتر كريم بدا يطير ما كل يمكن خرجوا الجالتيني ما جاوش حزينة أو شفتيت جاو نقر اكتر جولدن من أهرين اما not bad ريت نتفخم فوق الواير ريك هسه شو ميش واير ريك هي الجراديليا لنوزة اي وحدة اش تسرق عندي تهليتة تا لوز جل لوز و باين ناتس سكون جوجل ترانزليت يدولهم جوز تالارتسنا ما نعرفش مش تالارتسنا مش تالارتسنا تارتسنا جوز تارتسنا سكون جوجل ترانزليت باين هندق واحدة من داوك لارزنو وياها ما كونش البوت جوز تالارزنو سكون جوجل هندق واحدة من داو هيك ويا جهات داسيك التهليتة tal-lewz ġews u pajnats ma minx eżatt il-measurements ta' riċetta suppost nuża 100 grams pajnats imma 80 gramma pajnats kienu xi 5 euro. So għamilt daqsxejn iktar lewz u ġews jew ġellewz. Le ġews jew ġellewz xi ġiżhom. Għax ġews u ġellewz dejjem ħamadhom għax waħda hazelnuts u l-oħra walnuts. Le ġellewz. Hazelnuts ġellewz. Insomma ħan nitrasferixxi daw ħalli jiksħu. Issa minn daw għandna bżonn 200 gramma gallettini mfarkin u 200 gramma sponge. So ħaniżinhom. So li fdal żejjed nduq fuq il-kamera ħanaraw ma jiġu. Okay, so sponge għandna xi nofs kilo, so ħanduq biċċa. Ġej duq. Tista' tinżel naqa'. Aħrid fuq. Tajba ħafna. Vera? ħafna tajba. Texture ma nafx. Ma crunchy. Naħseb ġiet wisq dense. Taf li dawn nisalt waħu fuq YouTube. Nduq l-galettina imma da sħuna. Ma naħseb nifilħu nieħdu waħda. Tajba ġiet. Tajba vera. Mela ħankisser il-gallettini, għandi di sa food processor żgħira literalment li ġiet ma di wkoll. Għandna aktar gallettini, għandna leftovers, top għal mal-kafe. Naħseb tajjeb. Issa għandi bżonn 200 gram sponge, ħaniżena. L-sponge tfarraka. Literalment hekk bidejk. Butir ma di l-sponge għanti id taf xweħlu. Ara bħala textures issa ma tider jisa ta' prinjolata. Għodċi rasa u koll 50 gramma u għandi 100 ħanazel li huma l-iktar mafġin. U ħanprofa nħalli kuluri differenti għal-barra. So l-isbaħ ħanħallihom għal-barra.
Hekk ġiet, naħseb okej, ta' anka bħala żomm u daw muħel. Kemm ħatejr il-mami? Taqala zaqqax mhux ħatiħu biċċa. Naħseb orrajtek, ħanaraw. Issa nitfgħuha fil-friġġ u nħalluha overnight u nkellimkom għada meta nagħmel il-meringue. Lien, tax inti libsa. Bonġu, illum il-ħattu ħamżejjen il-prinjonata, ħriġta mill-friġġ u jibsa ġebla. Ħanitfaħa fuq il-cutting board. Issa għana kif ħanamlu għadi. Di kif għala? Mux titċaqla, Okay. Kem ġid dom stramba ma nisbaħ kużajt baw l-oħra kienet tiġi zbaħ. Ma wija. Mela issa irridu nagħmlu il-meringue biex nżejnuha u il-fardal kont ħaninsa il-main prof u Hermon ġbor xari actually żomm. Issa rridu nagħmlu l-Italian meringue u nispera li ma toħodlix ħafna ħin għaliex xi sija oħra rrid nitlaq mid-dar. U għaltik għandna bżonn 90 milliliters ilma u 170 grams zokkor. Okay, di simmering, ħantfaħħa fuq 5. U għawek għaw miktub li irridu nħalluha tibqa' ssir sakemm tilħa 110 degrees. So, issa għawek għaw miktub li in the meantime irrid nilħaq nibda nħabbat l-abjad tal-bajda, so Daqqa s-ċekjajtu, ma kif tista' tagħmel kollox b'daqqa? Tista' tiġi żomma please. Għandi bżon għajnuna, għandna bżon kuċċarina. 1 teaspoon. They should start to froth and foam, okay. Jenu ma li tiġi 110 irrit nibda nagħmel di ħaq. Nagħmel fails, Għax by the way għamilt fail ċikkolata. Saħħant 50 grams ċikkolata u bisbal waqftet il-ma fija u ġitek, so għakollu nerġan saħħan. Karim! Madonna, xtaza. Nalden jilawek fuq sugar water duty. Il-ċikkolata t-dupem għadni kif bdejt, issa dawn nista nerfaħħom, dawn nutfa. Anka da, zukkor nista nerfa, madonna, zom. Sakemm titla t-temperatura għandżbar it-sanaqra. 108. 109. Okay, ħanħa nibda da. Issa 110. Taħraqnix ovvjament. Le, mux dik innaħandi zubajja u bil-ħab bidej l-oħra t-tamil. Ma nafx biex xalogija jien. Ja, ikkana taħraqnix. Titfawx barra l-bawl, titfaw barra l-bawl. Badda. Il-weħel ma ħajħaf iktar minnu barra. Għadda tajjar marħa. Ma xiddidni namel iċċiri kiċinej. Zom naħi, zom. Għax iktar barra tfajna mid-li ġewa. Biex xalogija ma nafx. Minu proper baker u għet jarani namel dal-affajt għal-set jgħidni xini tamel tikser il-regoli kollha tal-chemistry tal-baking. Issa ġidni namel. Ara naqa. Issa ġibti xjuħ ta' jeħel dak. Hello nis, nixtieq li dal-klip kien eżatt wara l-aħħar wieħed li rajtu imma bażikament għamilt xi ħaġa ħażina fil-meringue jew
m'għandix mixer b'saħħitha biżejjed, domt nħabbata xi 20 minuta u ma telatlix, so l-stiff peaks kienu nowhere to be seen u mbagħad kellna nitilqu għax ridna niltqgħu ma xi ħadd jitrekt. Spiċċajt ma stajtx inżejjen il-prinjolata u vera dispjaċini għax vera xtaqt neħdilhom biċċa. Fittix naqra online u suġġerimenti kienu li ma nafx għandix nerġa' nipprova nibdihom il-bidu jew naqta' qalbi. Guys, this has been a fail. Erġajt provajt nagħmel il-bidu u ġiet eżatt l-istess. Di li għamilt l-ewwel. U di tissa. Di, naqra nqasrani imma l-istess. Ma tridx titlali. M'hemmx tagħmel ħanara ħanprova nżejjina bdi imma nafx ħajġri. Ħatmur kollha mal-ġem. Ħanara mhux ħajġri. Tament nista' nitfaħ fin-nofs u ħataqa' kollha. U hija provajt darb'oħra nagħmilha bil-whipped cream flok meringue. Ara x'jiżloq il-ċirasa, għaw x'tiżloq. Pool ta' meringue fil-qiegħ. X'epic fail, ma. Sabiħa, Ara l-meringue fil-qiegħ. Ejju, ma xi tittama. Ma isma' li da mhux timsu mbagħad. Bes nipprova naqlaħħa nitwaħu biżejjed tgħidlek. Ċokolata. Mhux tagħmel bieda. S'nagħmel nitwaħu fil-fridge tgħid. Mela ħanagħmlu taste test u qiegħda mu missieri fuq ukoll fl-istess ħin. Tarawna nagħmlu taste test ukoll intom. Taqtalix konfettura x'iddejjaqni. Jisu li jenda. Disaster ġiet emma. Aħjar il-kammi jibsa. Arax fail, Samlet. fail ġiet din-frinjolata. Jiena naħseb kif nikdimha blas nintaq. Uridu friket ukoll. Hekk minn ġewwa. Le, dik biex nħuri tratta l-cross section. Mhux fail ġiet, ommi. Le, kbira talija. U inti taħseb li ħanikluha kollha? Inti mhux ħanikluha kollha, di ġast biex naqta'u. Dik immutu bit-sokkor. Di mhux ħanħodha tax-xogħol imma mistħija u bid-dishwasher miftuħ warajna. Ma nafx nivlogja jgħin. Ma tajba tidher maquda minn ġewwa. Minn ġewwija mal-mereng disaster. Disaster x'għandha disaster. Għamil ta' ġewwa tajjeb. X'għamil? Taw ġek il-furketta. Jibsa, vera. Imma tajba ġiet minn ġewwa. Tajba. Mwejja. Tajba ġiet minn ġewwa. Tajba. Il-merengu ħażina ġietni. Le, ġiex ħażin. Ma tidix ġilbitċa. Dejna konfettura. X'ħan għamel din uħodha x-xogħol tgħid jew tal-mistija? Mhux xorta. Għamdi mhux ħan ikollha kollha waħdi. Mela ħammur għax ġenira tiqrid li għax ħajbda Big Brother. Jgħidu li nqam fil-comments x'ħsibtu. Il-mereng definitely a fail. Ta' ġewwa okay, apparti li naqra jibsa. Imma overall għall-ewwel darba naħseb not a bad attempt. Darba oħra naqbad nagħmilha l-whipped cream immax. Din mereng kienet wisħesil. Il-bieraħ ukoll fil-għaxija morna il-karnival u tfajt u ħadd xi clips, so issa nitfaħhom hawnhekk u ħanagħlaq il-vlog hawnhekk. Il-video mhux vlog. Reġa' ġie ukoll iktar, jiġifieri sinjal li joġbitu, basta ta' sebi. Mhux xorta ħadd. Kif jagħmlu? Hey! Ejjerjom l-outfit. Bsittni waraja hi. Zom, foka. Lesti għal-karnival tal-Olanda kelli jisu lipstick imma taraq li għax il-ħakna kilna. Dawn huma l-kuluri li jilbsu għawek
abjad aħmar u isfar. U dal-blazer selfitu li wahda taħdem miegħi vera kbir u vera twil. U jilbsu blazers, normalment jilbsu l-blazers bil-patches. Imma biex tagħmel dal-blazer bil-patches trittom fuq 50 euro, għax il-patches vera għalijin. Imma ħamur naraw film l-ewwel u wara mor ċentru nurikom da xej il-vibe li jkun hemm tal-karnival. Ikun ħafna nies jixorbu wkoll bħal Malta min jitlawdex insomma. Imma overall like good vibes, żgħar, kbar, xjuħ, anke xjuħ hekk ikun hemm. Insomma aħjar marru għax il-film nofsi oħra ordu nimxuha. Araw il-ħwienet kollha mżejnin. Għax hawnhekk il-frog huwa l-meskot isu. Nara, biex kunu tafu anka hekk, kun hawn il-ħmieġi fil-ġranet bħal daw sewwa. Imma ġenwinament jiġu jnatfu kull imkien u spotless jiġi mbagħad, imma hija l-ħmieġ hawnhekk ukoll jeżisti. Mandu kappelle. Tiħa di berittanna qudiemek. Anka dik ara hija ma mhux xorta. Lallu kemm hawn ħmieġ. Jaq. Passejbek, Aħna għamurru l-raddar. Il-bart, Il-bart, minus one neda. U għamin ma jidirx li libes għal minus one. Anyways, di fi-ċentru, ħanurikom fej konna ħanikru aħna mnalla le. Ma krejnix fej krejna, għaw. Fej konna ħanikru, għawek. Literalment fi-ċentru. Da taw. Vera sabiħe ġifiri location u għek. Imma fiċ-ċentru tal-ġen tal-karnival u ta' King's Day naħseb. Ħallu ma konniex krejniħ. Għax mbagħad aċċettawna fejn issa u konna u preferejni għax kien irħas u kien location isbaħ ukoll. U da not energy efficient. Eżatt. U ma kellux lift. storage. Storage ma kellux lift. Anyways, ħammur id-dar u ħanala il-video hawnhekk għax il-biċċa ħad tiġi fl-aħħar. So, nisperaw li għaxbitkom il-prinjolata, jena at this point għadni rrit nżegjena, so għadni ma nafx jek ġiġ tajba. Meħen, nisperaw li jintom ħat gost taraw li namel prinjolata. Tizux tħallu like u tamlu subscribe u jidu li kif mortu intom fil-karnival. Vera għandi FOMO, vera rajt kostumi tal-bliħ fuq Instagram. Miguel tal-Bej faqa bil-kostum ta' Mirjana, like konna cinema u din jtlu, oh my god, rajtu Miguel xlibes. Sama, ciao nis, il-ġimgħa tajba u like u subscribe. Bye!